l-standards fil-ħajja pubblika m'għandhomx ikunu li xi ħadd m'għandux jagħti kontratti dubjużi li l-ħbib tiegħu. Punto basta. Waqaf il-kuntratt ġifieri u ġifieri kien kuntratt. Inqogħdu attenti ġifieri ifhimni, mhux se nħalla d pereżempju mal-Electrogas, mal-Vitals, mhux hekk. Laqqas ġifieri paragun. Imma ma tinsemmihom m'hemmx relazzjoni, jiena ma tinsx li m'hemmx relazzjoni bejn it-tnejn. Jiġifieri naħseb li it-tnejn parti mill-istess kultura mnejka li l-istat qiegħed hemm biex jiena navvanza li u l-isħabi sekk avvanzajtu ma nafx 3,000 euro fix-xahar kemm tagħtu jew avvanzajtu b'ħafna aktar bħal każ tal-Electrogas, xorta hija l-istess kultura u jiena per darba tkellimt fuq meta għamilt kaxxaturi speċjalment għad tisma' date night speċjal kien kaxxatur fuq nazzjonalisti qed isma' gaj. Intom ħxejtu fuq sptar daw ħxew fuq tlieta, intom ħbejtu flus l-Iżvizzera daw ħbewhom il-Panama. Però 100% huma parti mill-istess kultura. Naqbel miegħek li qabli meta dħalna għall-gvern ta' Muscat probabbli kien l-apoġġew tal-korruzzjoni ta' Malta. Però noqogħdu attenti. Jiena mhux id-daqs tal-korruzzjoni, Jiġifieri aħna saret ħsara enormi fid-dinja fuq Malta. Tlifna l-kredibilità, tlifna l-investiment u li tulidna rridu jbatu il-konsegwenzi ta' li ġara, tajjeb, bis-serjetà ġifieri. Mhux għax kien hawn il-korruzzjoni, ejja nieħdu il-korruzzjoni li kien hawn l-iskandlu taż-żejt. Li Oxford bajda, li ġara minnu. Ma għadhom għaddejjin fil-qorti, il-qorti ġifieri, il-kawża li mixjin daqshekk bil-mod. Imma fi żmien il-Partit Nazzjonalista ħareġ dal-iskandlu. X'għamel il-Partit Nazzjonalista? Mhux il-Partit Nazzjonalista, jew il-Gvern, John Rizzo, l-Kummissarju, li kellu il-bajt li jaqbad u jinvestiga. Arresta l-banka l-ministri, tajjeb, u ma kienx hemm biex imexxi miegħhom, però min kellu biex imexxi ressaqhom il-qorti. Dik id-differenza bejn dak iż-żmien u taf min kien il-persuna li John Rizzo għażel biex jinvestiga. Jinvestiga mill-bidu sal-aħħar. Għażel l-iktar investigatur li tista' tafda. Taf minnu? Angelo Gaffa. Dik id-differenza fil-każ ta' daw ħbewhom ma resqu l-ħadd 5 snin ta'. Li hija korruzzjoni iktar gravi. Li mhux jiġifieri allura hemm collusion sħiħa. Kollox inti fil-pajjiż għaliex għandek id-demokrazija. Għax għandek il-pulizija għassa lill-gvern. Għandek l-AG, l-avukat, għassa l-pulizija u l-gvern. Għandek separation of powers jgħidulhom, daw x'ġara dal-aħħar snin, raqdu flimkien. U flok għadu għassa biex jiddefenduna aħna l-ċittadini, għadu għassa ma' xulxin, biex jiddefendu li xulxin. U biex jaħbu l-affarijiet flimkien. Kemm il-kummissarju mbidel? 5. Tixa dik ukoll. Mhux hekk għax fimni, m'għandix dubju ġara kien, isma' da ma dan jinkwieta fimni ma ntihomx torta laqqas u jitlaq. La ma nistax inressaq mela nitlaq, la ma nistax nagħmel dik u nitlaq. U bat għalhekk mbagħad sabu ġifieri l-aħħar wieħed qed tifhem li X'inhu l-opinjoni tiegħek tal-aħħar wieħed? U le ġifieri jien kombinazzjoni ċertajt nafu kif fil-klassi miegħi raġel sew kif saqsi l-pulizija jgħidulek kemm hu raġel sew vera ġifieri. Però billi tkun raġel sew ma jfissirx tkun raġel tajjeb biex tkun kummissarju ikollok il-bajt. Jiet ikollok kapaċità tgħidlu lill-Prim Ministru, no inti ndaqalx. No inti li qed naħsbu li hemm Kastiljan daħla Taqas tiġi għall-laqat tal-servizzi segreti, għasab għara kemm iġib il-Chief of Staff miegħek. Daw x'affarijiet huma. Dak irid ikollu, dak il-bajt. Jien ngħidlek dal-Kommissarju għandu. Ek ngħid. Jiena
missija li għamilt miegħu l-Sartana bdiet waqt press conference għal xi affarijiet li jiena moġbunix u ktibt xi ħaġa naqra ħarxa, nasib l-iktar darba li ktibt xi ħaġa irrabjata fuq il-pejse u letteralment kwarta wara ċempilli. L-ewwel kellna naqra ta' battibek għalkemm nasib jien kont iktar irrabjat minnu meta ċempel. U jiena biex ta' bdejt nagħmel dil-akkuża li jisma' għax ovvjament storikament fl-istorja reċenti meta l-pulizija waqfu jagħmlu xogħolhom u kellhom jintervjenu l-ġurnalisti biex jagħmlu xogħol il-pulizija, mit fucking ġurnalist għalfejn ġurnalist m'għandux is-saħħa tal-istat warajh. Mietet ġurnalista. U mietet ġurnalista sewwa. Qatluha mhux mietet. Biċċruha, qattawa biċċiet. Bli qal. U bli qal ħsibt li kienet b'xi mod jonqos milli jerfa' l-pis tiegħu. Mbagħad tħaddidna insomma u mit-taħdidat kemm jinstama' ġenwin dal-bniedem u għalli meta trid niltaqgħu u ħadd l-istedina insomma kif tajri u mort iltqajt u għamilt se nitkellem miegħu, spjega l-istorja tiegħu għalli biċċa xogħol tal-iskandlu taż-żejt anka l-każ tal-Mistra dak uri teressa u jidher li hemm xi nota x'imkien tal-AG ta' dak iż-żmien li ma rridx iressa. Ġifieri għandi ħafna fiduċja fih. Bider bnidem ġermin, għax anka aħna minħabba li qegħdin fil-xogħol li qegħdin, ħafna politiċi u hekk ċemplulna, jagħmlu naqra jippruvaw jagħmlu ħbieb magħna, però tinduna tintebaħ li daw jilabu logħba naqra politika, tiruk parti minnu biex Ma hekk irridu nkunu ftit dal-għonet, ngħid ċaġa żgħira fuq il-Kummissarju da għamel pjan, isu programm. Ta' kif se jaħdem ma' snin li ġejjin u għamel ħaġa vera interessanti. Ma minx il-flus li ġab biex għamel dal-pjan, l-istudju mbagħad il-pjan, għamlu ma l-Unjoni Ewropea, ħalset l-Unjoni Ewropea. To the tune li jissa u liable, accountable lej l-Unjoni Ewropea biex l-affajt li jtiwijat li huma affarijiet radikali fil-korp, irrit jagħmilhom. U għamilhom pubbliċi wkoll biex jien inti u n-nies li qed jisimgħuna jistgħu jitlu fis-sajt jgħidu dina mhux kellu jagħmel dil-biċċa xogħol, dina għaliex għadu m'għamilix di. U hemm ħafna affarijiet interessanti. Ġifieri dik ħaġa pożittiva li qed tiġri għax irid pereżempju oħra. Ejja ngħidu il-Parlament Malti, il-maġġoranza tal-nies li hemm ġol-Parlament mhumiex korrotti. Mhux bassa ma. Naqbel però għalija ma jibbastax li mhux korrott, ġifieri. Stenna, mhux ġifieri mhux importanti li ma jkunx korrott. Huwa importanti ma dak huwa l-entry fucking level spiex ta' tara l-da jisraq u ma xejn. Sadik għandek raġun. Hemmhekk irridu mmorru one step illi meta kellhom vot naħat tal-gvern fuq ministri eccetera, daw beżaw ma qalu kollha okej. U l-lum jiddispjaċihom ta' believe me jiddispjaċihom għara ġara fi spiċċajna u l-lum jiddispjaċihom li pereżempju meta fetħu l-kontijiet segreti. U ma waqfu l-hom. Ġew xi ħadd jaħseb jiġifieri li daw fetħu l-kontijiet segreti biex ipoġġu il-flus tal-pigibe, tal-pigi tat-tfal jew. Laqas dik il-ħabta ma kienu jaħsbu hekk. Le, naħseb. Xaħat jaħseb mhux dik il-ħabta qed ngħidlek. Dik il-ħabta ma ħassbux hekk. Barra minn Malta daw kollha rreżenjaw telqu. Allura ma daw l-uħut li qed tajt int li speċa ma fetħux il-kontijiet. Ma jafux iż-żikket jiġri. U għajnihom ħażin. Imma xo ħażin. Naqblu. Tipo daw qegħdin hemm biex inti defendu l-interessi tiegħek. U naħseb li llum ħadu l-lezzjoni ta' ħajjithom, però ma tistax tajb li huwa għax tista' tgħid min jalaq u kontra l-korruzzjoni huwa kompliċi. U f'ċertu sens hekk imma kompliċi xi tfisser. Jiġifieri imma il-maġġoranza ta' dawn li hemm illum fil-Parlament waqt li qed nitkellmu mhumiex korrotti. M'hemm xejn dwarhom. Però mhumiex għalija mhumiex magħmuli minn fibra tajba biżżejjed biex ikollhom l-ogħla seta' politika fil-pajjiż. Jiena rrid bniedem li tantu morali li meta jara s-ser jiġi biex il-prinċipju jien ma nistax nimmaġna kif immaġna inti sewwa li tant tiġġieled tal-punt tal-prinċipju. Qiegħed f'partit u xi ħadd fil-partit jinqabad jagħmel xi ħaġa ta' dik ix-xorta. Biex ta' inti torqod minn billi. Qed tifhemni? Jien ma noqgħod żgur, imma jew issa ngħidlek li bħal tal-lotterija. Kieku nirbaħ il-lotterija nagħti nofshom hemm, però mbagħad meta tirbaħ għax tagħmel. Dik importanti.
Naqbel u, imma fl-istess ħin biex ta' vera dak il-variable suġġettiv tal-bniedem, però again u forsi naqqa marbuta mal-idea ta' Ġustin, għalija in-nies li qed imexxu pajjiż dawnu qegħdin fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż għandhom ikunu li mhux korrotti, għalija speċta hija ħaġa raġunata li mhux korrotti, u jridu jkunu kompetenti u ikollhom sinsla.